Dawn il-liġijiet il-ġodda se jagħtu daqqa lill-ekonomija Maltija kif ukoll il-ħaddiema barra minn hekk se jkunu qed ixekklu l-moviment liberu tal-poplu Malti u Għawċi. Ex-Armanet News Peter Aġus fid-dawl mal-laqgħa li kellu din il-ġimgħa mal-kumpanija tal-Air Malta rigward il-liġijiet Ewropej fuq it-titjiriet tal-ajru. Bħalissa fl-Unjoni Ewropea qed jiġu negozjati liġijiet li ser jaffettwaw it-titjiriet bl-ajru. Malta għandna 98% tat-turisti ġejjin bl-ajru. Malta m'għandniex ferroviji, m'għandniex highways, u allura dawn il-liġijiet Ewropej ma jistgħux jiġu imposti fuq Malta mingħajr ma jqisu li billi tolli t-titjiriet ser tkun qed tnaqqas il-konnettività ta' Malta. Peter Aġus ikkonferma wkoll li t-titjiriet lejn Malta mistennija li jiżdiedu madwar 60 euro huwa qal li minħabba żieda fil-prezz it-turisti jafu minflok jiġu Malta jaqbdu jmorru jżuru pajjiżi oħra. Minn rapporti internazzjonali fosthom tal-Eurocontrol u fosthom ukoll ta' Istitut Olandiż li studja fid-dettall l-eżami ta' dawn il-liġijiet, jidher li Malta, flight minn Malta, ser tiġi tiswa aktar minn 60 euro aktar milli tiswa llum. Aġus qal li dan kollu se jħalli impatt negattiv fuq diversi setturi f'pajjiżna u tenna li jista' jkun hemm eċċezzjoni għal Malta hekk kif ma mmissux mal-kontinent. Huwa qal ukoll li hemm pjanijiet sabiex issir eċċezzjoni għal gżejjer meqjusa remoti bħal Canary Islands iżda Malta u Ċipru intessew għal kollox. Huwa jemmen li jeħtieġ li jkun hemm għaqda nazzjonali sabiex ikun assigurat li dawn il-liġijiet ma jgħaddux kif proposti. Jiena naħseb, anzi konvint saħħa li hemm bżonn sforz nazzjonali ġo pajjiżna biex naraw li dawn il-liġijiet ma jgħaddux kif huma. Jiġifieri jekk l-Ewropa trid tgħaddi taxxa fuq l-avjazzjoni, jeħtieġ li jkun hemm konsiderazzjoni tal-gżejjer u territorji li huma iktar iżolati, iktar imbeda. Mhuwiex ġust li fid-direttivi li ġew ppreżentati s'issa hemm eċċezzjonijiet, hemm derogi għal gżejjer oħrajn bħal mija l-Madeira, bħal huma l-Gżejjer Kanarji u m'hemmx eċċezzjoni għal Malta. Din id-diskussjoni saret maċ-Chairman Eżekuttiv tal-Air Malta David Cormy u d-Direttur Nadia Ġordimajna.